10 bajjiet f'Malta u 3 bajjiet oħra f'Għawdex irċevew il-Blue Flag, ċertifikazzjoni ekoloġika prestiġjuża li tikkonferma li laħqu standards għolja fl-immaniġjar tagħhom fl-edukazzjoni ambjentali, sigurezza, kwalità tal-ilma u servizzi relatati. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Ian Borg flimkien mal-President ta' Nature Trust Vincent Tattart u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Karlo Mikallef ħabbru l-bajjiet li kisbu din iċ-ċertifikazzjoni waqt attività fil-bajja tal-Mixquqa. Dan ir-rikonoxximent internazzjonali li jingħata mill-Foundation for Environmental Education jitmexxa lokalment minn Nature Trust u l-bajjiet li jikkwalifikaw iridu jilħqu aktar minn 30 kriterju. It-13 il-bajja li ngħataw il-Blue Flag din is-sena huma l-bajja tal-Melliħa, il-bajja tal-Mixquqa, il-bajja tal-Lukanda Paradise Bay Resort li hija mmexxija privatament, il-bajja ta' Intuffieħa, Ħondoq ir-Rummin, Fontadir, il-Fajtata, il-bajja ta' San George f'San Ġiljan, il-bajja tal-Lukanda Westin Dragonara Resort li hija bajja mmexxija privatament, il-bajja ta' Buġibba, il-Ponta tal-Qawra, ir-Ramla l-Ħamra u Marsal Forn fiż-Żebbu Ċawdex. Ġiet rikonoxxuta bħala Beach of Quality li jfisser li laħqet ħafna mill-kriterji applikabbli u tinsab qrib li tikseb il-Blue Flag ukoll. Ħlifa żewġ bajjiet immexxija privatament mill-Lukandi ixtajt il-Blue Flag kollha f'Malta u Għawdex huma mmexxija mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu f'Malta u mill-Ministeru għal Għawdex f'Għawdex. Fil-bidu tal-preżentazzjoni Ivi fekruna li kienet salvata mill-baħar reġgħet inħelset fl-ambjent naturali tagħha wara kważi sena fil-Wildlife Rehabilitation Center ta' Nature Trust fejn ingħatat kura għal feriti minn sunnara. Il-familja li sabet il-fekruna midruba fil-baħar f'Awwissu li għadda ukoll ħadet sehem f'din l-attività. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Ian Borg li kien preżenti għal din l-attività irreaġixxa wkoll għal din l-aħbar. Il-fatt li issa Malta għandha 13 il-bajja illi ttajjer il-bandiera bluna u għandek bajja oħra ta' kwalità, dawn 10 Malta u 3 f'Għawdex qed joffru esperjenza aħjar kemm lil Maltin fuq kollox iżda anke wkoll lil dawk li jżuruna.